Il-banek ewlenin f'pajjiżna gidbu dikjarazzjoni li għamel aktar kmieni din il-ġimgħa l-Prim Ministru Joseph Muscat meta ddikjara li s-settur bankarju f'Malta qed jikser il-liġijiet Ewropej. Dan għaliex qal li persuni u kumpaniji leġittimi qed isbuha impossibbli li jiftħu kontijiet bankarji ġodda f'pajjiżna u li ma jistax jittollera sitwazzjoni bħal din. Iżda b'reazzjoni l-banek lokali u rew kif dan mhux minnu u qalu li fl-aħħar snin iddaħħlu diversi regoli ġodda li l-iskop tagħhom u li jkun limitat ir-riskju ta' ħasil ta' flus u tal-finanzjament tat-terrorizmu. F'kummenti lil The Sunday Times of Malta kelli mal-Bank of Valletta qal li tant dak li qal Muscat mhuwiex minnu li l-bank saħansitra ħoloq servizzi ffokati speċifikament biex klijenti barranin ikunu jistgħu jinqdew. Il-kap eżekuttiv tal-APS ukoll ikkonferma li l-bank jimxi mal-liġijiet Ewropej u Maltin u ddikjara li m'hemm l-ebda suġġeriment li persuni u negozji leġittimi qed jinżammu milli jiftħu kont mal-APS. Dan waqt li kelliem mal-HSBC iddikjara li għal kuntrarju ta' dak li qal il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-bank jilqa' lil kull klijent prospettiv ġdid u l-rikjesti ta' due diligence tal-bank jimxu ma' regolamentazzjoni lokali. Minnaħa tiegħu il-BNF jiddikjara li klijenti ġodda huma dejjem mistiedna biex jużaw is-servizzi bankarji tiegħu u li l-bank jagħmilha ċara x'dokumenti għandu bżonn klient ġdid biex ikun inregola. Kull bank saħansitra jiddikjara li kellu żieda fl-ammont ta' kontijiet bankarji illi fetaħ għal klijenti ġodda meta mqabbel ma' snin preċedenti. The Sunday Times of Malta tkellmet ukoll ma' konsulenti tas servizzi finanzjarji li jemnu li kulħadd għandu dritt li jkollu kont bankarju imma wkoll li jridu jilħqu kondizzjonijiet imposti mir-regolaturi tal-banek.